Kien fit-8 ta' Diċembru li għadda meta l-Papa Franġisku ibbeatifika 19 il-martri li bejn l-1994 u l-1996 inqatlu minn Iżlamisti fl-Alġerija. Fost dawn Suor Angel Marie Littlejohn li riċerka li saret fl-aħħar ġimgħat waslet biex sar magħruf li għandha n-nisel Malti, kif kienet Wild Guljel Mood Littlejohn imwielet u Mohammed fil-Gargur. Ir-riċerka bis-sem tal-parroċċa ta' San Bartolmew, l-Arkivji Nazzjonali, Aid to the Church in Need u l-Kummissjoni Immigranti waslet biex inkixfet stampa ċara tal-Wirt Malti ta' Suor Angel Marie. Ir-riċerka sabet li Guglielmo kien emigra minn Malta għal Tunis, passaport Malti maħruġ fil-5 ta' frar 1921 fejn iżżewweġ 11 sena wara lil Vjola Simona Marija li welditlu lil Jeanne li tgħamdet fil-Katedral ta' Kartaġni. Ta' 24 sena Jeanne daħlet soru ma' Sisters of Our Lady of the Apostles fejn inbidlilha isimha għal Angel Marie u ntbatet lejn l-Arġelija fejn ħadet ħsieb orfanotrofju u kienet popolari ferm għal ħidma tagħha fost tfal li ma kinux jafu skola u li kienet tallimhom f'boarding school u eventwalment fl-Embroidery School of Arts. Iżda kien fit-3 ta' Settembru tal-1995 meta kienet mixja lura d-dar fejn kienet tgħix wara l-quddies flimkien ma' Suor Bibian Leclerc kien hawn li nħatfu u nstabu wara brashom imħanxra. Jingħad li qabel inqatlet għal dak li l-Papa Franġisku rrefera għalih bħala qatt ta' mibeda lejn il-Knisja, Angel Marie daret lejn Suor Bibian u qaltilha m'għandniex nibżgħu, l-importanti li ngħixu l-mument b'mod tajjeb, il-kumplament mhuwiex f'idejna. Dun Christopher Gallia, kappellan tal-parroċċa tal-Gargur, iddikjara li din l-aħbar hija unur għall-komunità tant li festa li ssir fil-lokalità fit-13 tax-xahar se ssir b'ringrazzjament lill-Alla tal-li għażel soru b'nisel minn fosthom. Għandhom xi ħaġa li hija minn demmhom issa li jistgħu jimitaw biex jgħixu l-valuri insara u fuq kollox anki iħarsu lejn it-tajjeb li din is-soru wetqet f'ħajjitha u għat-tajjeb li wetqet f'ħajjitha sofriet il-martirju ma' ħafna oħrajn. Bil-beatifikazzjoni ta' Suor Angel Marie, pajjiżna issa għandu 5 persuni li għaddew il-proċess ta' beatifikazzjoni li huma Maltin jew ġejjin minn wirt Malti. San George Preka, Nazio Falzon, Adeodata Pisani, kif ukoll Dun Vicente Sikluna minn Valencia iżda ta' nisel Malti. Dan tal-aħħar iben Vicente Sikluna Caruana u Maria Rosaria Hernandez kien twilet fi Spanja iżda n-nannu tiegħu kien Felice Sikluna li twilet f'Ħalaxa u eventwalment emigra lejn Spanja. L-istorja tgħid li Dun Vicente, kappellan ta' Navarra, inqatel fl-1936 waqt il-Gwerra Ċivili ta' Spanja b'demmu li xxerret mal-villaġġ qabel ġismu bla ħajja intefa' fuq ħmar fl-aħħar vjaġġ lejn iċ-ċimiterju fost it-tajjin.